L-awtoritajiet tas-saħħa f'pajjiżna rreaġixxew għal rapporti f'mezzi tax-xandir illi xandru verdetti ta' qrati barranin dwar il-vaċin tal-MMR. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika jgħid li daw il-verdetti kienu bbażati fuq studju xjentifikament skorret u frodat, tant li l-ġurnal stess irtiraħ ftit wara il-pubblikazzjoni tiegħu. Fir-realtà ma teżisti l-ebda rabta bejn il-vaċin MMR u l-awtiżmu. Jikkonfermaw dan l-awtoritajiet tas-saħħa madwar id-dinja filwaqt li jirrakkomandaw b'mod qawwi tilqim ta' tfal b'dan il-vaċċin. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika fakkar li il-ħosba Ġermaniża u l-Gattone, it-tliet mardiet li jilqa' kontra tagħhom dan il-vaċċin kollha jista' jkollhom konsegwenzi serji li saħansitra jwasslu għal diżabilità permanenti jew mewt. Għalhekk it-tilqima ta' l-MMR għandha tibqa' tingħata lit-tfal kollha fl-età bejn sena sa 3 u 4 snin. Deċiżjoni li ma tlaqqamx lit-tarbija ma tkunx deċiżjoni fl-interess tat-tarbija tiegħek, temmet tgħid l-istqarrija tal-awtoritajiet tas-saħħa.